Wara li l-investigazzjoni tal-Pulizija konkludew li l-allegazzjonijiet ta' Jason Azzopardi dwar iżjed minn 18,000 ID card falsifikata fl-Aġenzija Identità ma kienu xejn iżjed minn invenzjoni grassa, il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grek ma rridx jammetti li kien Bela din il-Gidba u għamela tiegħu, tant li repetija diversi drabi fil-pubbliku. Minkejja dan iffaċċjat anke bir-recording ta' dak li qalu stess l-għada li fil-qorti ġie stabbilit li nstabu biss sebgħa karti tal-identità falsifikati f'kawża ġudizzjarja fejn qed jiġu akkużati żewġ persuni, Grek każa li jinjora lil One News. Il-lejla tajba, onorevoli, importanti semmalek filmat. Sellimni, kif inti kolossew? Jiddispjaċik li Sellimkom. Konferma li kien hemm ID cards follows. One News ipprova jsemmalu d-dikjarazzjoni tiegħu stess li jagħmel f'attività tal-Partit Nazzjonalista bbażata fuq il-gidba tal-Avukat tal-Aqda Repubblika u dak stess li poġġi fil-kariga. 18,000 karta tal-identità folot. Iżda anke waqt li One News tenniħ barra l-Parlament u reġa' prova jieħu reazzjoni tiegħu fuq dak li ħareġ mill-qorti, Grek reġa' njorra lill-ġurnalistana kif issa ħadha drawwa u lanqas it-tanta jġustifika l-gidba li Bela Azzopardi. Tlonk rikef fil-karozza tiegħu biex jevita wkoll l-imbarazzament ta' sitwazzjoni li reġa' spiċċa fiha. Inti ma semmajtlix filmat, semmajt li kelma. Sa tant anke l-perċimes tal-establishment nazzjonalista issa wkoll qed jipprova jċekken jew saħansitra jevita l-fatt li reġa' nqabad jikdeb sfaċċatament, sempliċement biex jipprova jagħmel sara lill-pajjiż u lill-Gvern Laburista. U dan waqt li reġa' daħħal lill-kap u l-Partit Nazzjonalista fi sqaq ieħor li ma jinfitx. Iżda Azzopardi rrepeta d-dikjarazzjoni falsa tiegħu kemm il-darba fl-aħħar xhur, inkluż din l-intervista mal-Lavin Malta. Ġifieri nifhmu ftit ix-xokk lis-sistema hawn nitkellmu fuq eluf ta' nies. Eluf kbar ta' nies li irċevew ingħataw minn Identity Malta